Nilqawkom eżis aħwa ta' fuq Facebook u YouTube għadar boħra, nilqawkom maħna ġewwa River of Love. Kulħadd jaqbad il-Bibja fidejh u għajdu din warajja minn qalbkom. Jekk il-Bibja tiegħek hija fuq il-telefon jew l-smartphone qed ma jimpurtax, għajdu warajja. Missa Qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Illum jien les nirċievi l-kelma tiegħek. Niddikjara li jien għandi dak il-Bibja tiegħek li jien għandi, jien kapaċi dak il-Bibja tiegħek li jien kapaċi. U jien dak il-Bibja tgħid li jien. Mulej għallimni mill-kelma qaddisa tiegħek, għatini revelazzjoni biex inkompli niġi trasformat permezz tal-Ispiritu Santu dejjem niġbaħ li Sidi Ġesu Kristu. Amen. Amen. Morru fil-ktib ta' Salmi u għadu design. Illum ħanerġgħu nasru Salmi u għadu design. U rridkom tmorru fil-ktib tal-Lut kapitlu 8. Salmi u għadu design u Lut kapitlu 8. Kemm minnkom kontu tafu li kemm minnkom taqraw Salm 91 jew tikklejmjaw Salm 91 fuqkom? Bomba. Mintomx ħad taqraw Salm 91 iktar l-istess wara llum. Nħeġġitkom jekk intom qatt ma qrajtuh Salm 91 aqrawh u apparti minn hekk ibdew ikklejmjawh. Iddikjarawh fuq ħajtkom kuljum. Salm 91 mhuwiex miktub minn David, Salm 91 huwa miktub minn Mosè. U issa ħatibda taraw id-differenza kemm tagħmel differenza meta tinnota li min ikun l-awtur ukoll tagħmel iktar sens. Mosè kiteb 10 salmi mill-150 minnhom, kiteb 10 minnhom. Minn Salm 90 sa Salm 100 huma s-salmi ta' Mosè. L-iktar wieħed mill-iktar salmi favoriti u popolari fid-dinja huwa Salm 91. Kemm tagħmel sens li Salm 91 huwa l-iktar popolari? Interessanti. Ħa naqrah flimkien bil-Malti, all right? Iftaħ il-Bibja tiegħek ħalli taqrah miegħi. Jiena ħa nagħmlu personali. Inti li tgħix jew jien li ngħix għall-ken tal-għoli. Ejn naqrawha fuqna. Let's read it over our lives. Jien li ngħix għall-ken, jien li ngħix għall-ken tal-għoli. Li nammar għaddell ta' dak li jista' kollox. Għajt lil Mulej, ken tiegħi int u l-qawwa tiegħi int. Alla tiegħi jien fik nittama. Għax int teħlisni mix-xibka ta' nasab u mill-mard tal-mewt. Bir-rix tiegħek tattini u taħt ġwen ħajk nistken. Taħt ġwen ħajk nistken. Taħt ġwen ħajk nistken. Għandawk li għadkom kif rajtu l-video tat-tabernaklu ta' Mosè u l-Tempju ta' Salamun rajtu ġwen ħajk. Taħt ġwen ħajk nistken. Għax tarka u kurrazza l-fedeltà tiegħek. Ma nibżax mill-biża tal-lejl. Fil-Passion Translation tgħid ma jkollokx għalfejn tibża mid-demonji li jiġu kontra tiegħek bil-lejl. Anqas mill-vleġeġ li jittajru binar. Min pesta li tixxerred fid-dlam pesta. Jew minn marda li ġib ħerba f'nofsinhar. 1000 ruħ jaqgħu ma' ġembek u 10,000 fuq lemintek. Imma lejk id-deni ma jersax. Għax tarka u kurrazza hija l-fedeltà tiegħek mulej. Jien dan naraħ biss bajnejja. U jien nara
il-ħlas li jieħdu l-ħżina. Il-ħżina ma nħlasom ukoll. U dawk li jiżżuffjettaw b'affarijiet qaddisa, il-ħlas tagħkom ġej. Jekk ma tindimx. Għax jien għamilt il-mulej il-ken tiegħi. Għamilt l-oli l-amara tiegħi. Ebda denni ma jiġrili. Ebda ħsara ma tersaq lejn dari. Għax l-anġli tiegħu, l-anġli kerubini tiegħu u jibatlek u jħarsuk fit-traqatek kollha fuq idejhom jerfawk li ma taħbaċ ma xi ġebla riġlejk. Fuq l-iljun u l-lifa int timxi. Ferq tal-jun u serb jien nirfes. La tħabbeb miegħi jien neħilsu jgħid il-mulej u la għaref ismi jien inħarsu. U jsejjaħli jien insejjaħlek u inti tweġibni. Miegħi inti tkun fid-dwejjaq tiegħi, teħilsni u terfali ġieħi, b'omor twil timlini u turini s-salvazzjoni tiegħek. Dan is-salm miktub minn Mosè. U dan is-salm Mosè kitbu meta Alla qabdu biex joħroġ il-poplu tiegħu mill-jasar tal-Eġittu. U meta mbagħad wara li Alla qal lil Mosè meta ħadhom fid-deżert u Mosè għamel 40 jum fuq il-montanja. Morru fi ktieb tal-Lut kapitlu 8. Lut 8. Lut ġifieri Hebrews 8. Ara x'qal il-mulej lil Mosè. Hawnhekk Pawlu l-Apostlu tikteb, l-awtur tal-Lut qed jikteb, dawn jaqdu santwarju li hu xbija u del vers 5. Lut 8. Għanibda naqra minn vers 1 ħamalaj. Din issa huwa ħaġa li rridu ngħidu li aħna għandna qassis qed jirreferi għal Ġesu kbir li qgħad fuq il-lemin tat-tron tal-kobor tal-Alla. Fis-sema. Ministru tas-santwarju u tat-tabernaklu, Ministru tas-santwarju tat-tabernaklu vera li hu magħmul mill-mulej u mhux minn Mosè jew minn Salamun. Kull qassis isir biex iressaq l-offerti u joffri s-sagrifiċi. Dan dejjem taħt il-patt il-qadim qed jitkellem mhux issa. Jeħtieġ għalhekk li dan ukoll ikollu xi ħaġa x'joffri. Issa li kieku Kristu kien fuq l-art ma kienx ikun qassis xejn billi fuq l-art hawn qassisin li jressqu l-offerti skont il-liġi. Aħna maħniex taħt il-liġi u l-liġi spiċċat. Spiċċat għax ġi it-Testament il-ġdid u ġi Kristu li jwettaq il-liġi kollha. Romani 10 vers 5, Mattew 5, insomma. Dawn jaqdu santwarji li hu xbija u del ta' dak tas-sema. Skont ma Alla qal lil Mosè, meta dan kien wasal biex iwaqqaf it-tabernaklu u qallu qis li tagħmel kollox fuq il-modelli u rejtek fuq il-muntanja. Kemm hawn minnkom ġieli għadilkom raskom min jaf kif in il-ġenna? Il-modelli għadkom kif rajtu huwa xbija ta' kif il-ġenna. it-tabernaklu ta' Mosè hija ġbija ta' kif inhi il-ġenna. it-tabernaklu ta' Mosè li kien mibni fuq it-tabernaklu ta' Salamun, li kien mibni fuq it-tabernaklu ta' Mosè, li kien mibni fuq it-tabernaklu vera li hemm fis-sema, li Kristu għadu jaqdi fuq għadu jaqdi fih issa kontinwament imma bid-demm li xerretu darba għal dejjem. Dak it-tabernaklu li Mosè raħ bajneħ
U Alla għallu għamenx biħan li rajtaw. Fuq l-art. Stenna ftit. Ħan irreversjaw madwar 1500 sena qabel, jew 1700 sena. Ħammorru l-ura. Ħammorru l-ura l-Eden. Il-tabernaklu, għal dawk li forsi għattara dal-messaġġ, hemm video li ħanarukom biċċiet minnu ku. Mela. Il-tabernaklu kien maqsum fi tlieta. Kien maqsum fil-bidħa ta' ġewwa, il-bidħa, hemmhekk jidħol il-poplu kollu biss tal-patt. Ludi. Tat-Testament il-qadim kien il-lud. Il-ġentili, il-pagani, il-klip u l-ħnieżer ma kienux jidħlu hemm. Ma kienux. Mela meta kien jitkellem Alla, kien jitkellem dejjem ma dawk l-erbaħetan. Għal dawk kien jitkellem Alla, mhux għal dawk li huma fuq barra. Għal dawk li intom fuq barra, Alla ma tgħidlek xejn. Ħlif indem u idħol ġewwa. U mbagħad nibda nkellmek. Imma allura ma dal-messaġġ huwa b'mod esklusiv għal dawk li ma ġewwa biss. Infatti il-messaġġi kollha tal-Bibja huma biss għal dawk li ma ġewwa. L-unika messaġġ għal dawk li ma barra huwa indem, dur minn bietek, għaraf il-Vanġelu għaraf il-Ġesu Kristu, għamlu s-situ s-Salvatur tiegħek, emmen li huwa l-ben tal-ħaj li miet fuq is-salib ġimit fun u mat-tielet jum reġa' għamil qawwa tal-Missier Ispiritu Santu li ben istess. Jekk dan temnu u llum tagħmlu sidek, inti tidħol ġewwa. Pija, inti mhu ħadd tifhem xejn. Għax Ġesu qal bl-aktar maċċar għal dawk ta' barra nkellmhom bil-paraboli biex għalkemm qed jarawni ma mhux ħajfmu xejn, għalkemm jisimgħu mhux ħajfmu xejn xorta waħda għax dawk dak li qed ngħidilkom mhux għalihom, għal dawk li huma ġewwa qed nitkellem jien. Ġesu dejjem jitkellem ma' dawk li huma ġewwa. Mela, dawk kollha li kienu parti mill-patt kienu jidħlu fl-ewwel bidħa. Il-lud biss kienu jidħlu hemm. L-Buddisti, l-Musulmani, l-Ateji, l-Agnostiċi, l-Tawisti, l-Induisti, lud biss kienu jidħlu f'dak it-tempju. Mbagħad għandek dak il-poplu saċerdozju kien qaddis imqaddis li kien jidħlu kull jum fil-post il-qaddis. Daw kienu nies ikkonsagrati u dedikati għal Alla, għas-servizz tal-Alla. Daw kienu joffru kontinwament il-poplu, kienu jġibu l-ħrief, il-bejjem, jissagrifikawhom u il-qassisin kienu jidħlu fit-tieni section, fit-tieni level. Fil-post l-aktar qaddis, the Holy of Holy, kien jidħol biss il-qassis il-kbir, mhux kwalinkwa qassis kbir. Kien jidħol darba fis-sena u kien irid jidħol perfett mingħajr dub. U kien joffri is-sagrifiċċju tal-ħrief għalih innifsu u għall-poplu d'Alla. Il-ġenna l-istess. Il-ġenna kull min huwa salvat jidħol fl-ewwel bidħa. Jekk m'intix imwieled mill-ġdid, inti m'intix ħaxxhom mal-ġenna. Tista' tkun reliġjuż. Tista' tmur kull knisja, kull qudies, kull servizz, kull fellowship, jekk inti m'għadek m'intwilidx mill-ġdid, għadek m'intix ġewwa, għadek barra, għadek mitluf. Mela l-Kristjani jidħlu l-ewwel post. Meta mbagħad għandek Kristjani li jibdew verament jimxu mal-mulej u jitqazzu. Jidħlu fit-tieni post. Dawk li jgħixu ħajja totalment ikkonsagrata, dedikata, album totali, album ħruħhom ġisimhom kollu għal Kristu jidħlu fil-post l-aktar qaddis. Il-ġenna wkoll maqsuma fit-tlieta. Għalkemm kulħadd ħajmur il-ġenna minn wieled mill-ġdid, mhux kollha ħajaraw l-Alla wiċċ imwiċċ. Jaraw biss wiċċ imwiċċ dawk li huma totalment imqazza għal Kristu konsagrati, totali. Jiġifieri dak huwa bnies li dak li jobgħod Alla jobgħodu huma. Dak li jħobbu dak li jħobb Alla jħobbu huma.
it-tabernaklu, dawk il-tlet postijiet, il-bitħa, inner courts, il-post il-qadis, the holy place, and the most holy, huwa Psalm 91. It-tabernaklu Alla għamlu biex jirreplacja temporanjament, kulħadd jgħid jirreplacja temporanjament, l-Eden. L-Eden. Meta Alla ħalaq l-Eden, believe it or not, tixbaħ it-tabernaklu. Kontu tafu li l-Eden tixbaħ it-tabernaklu? Il-post il-qaddis kien fu nofs, is-siġra tal-ħajja. Fuq barra, hemm is-siġra tal-arfin. Fil-post il-qaddis, fil-feden, kien hemm żewġ xmajjar. U kienu jaqsmu l-xulxin. Sinjal ta' salib. Meta Alla ħalaq il-Adam u Eva, ħandikom naqsa stampja. Alla ħalaq il-Adam u Eva, Alla kien fil-post il-qaddis. Il-post il-qaddis huwa fejn inti tiltaqa' b'Alla wiċċ im b'wiċċ u tgħix kontinwament fil-preżenza tiegħu. Ma tafx jfisser dnub, ma tafx jfisser mart, ma tafx jfisser oppressjoni, ma tafx jfisser xejn. Kristu. Immersjat fi Kristu. Meta Alla ħalaq il-Adam u Eva, hawnhekk kienu. Kienu ħdej is-siġra tal-ħajja. U meta ħarġu u marru jieħdu jiklu mis-siġra tal-għarfien, ħarġu mill-preżenza tal-Alla. Dimbu. Toħroġ mill-preżenza tal-Alla u tidneb. Kif toħroġ mill-preżenza tal-Alla tidneb. Battadi, kif toħroġ mill-preżenza tal-Alla tidneb. L-infern, mhux għax hemm biss in-nar ta', għax fil-infern huwa infern għax m'hemmx il-preżenza tal-Alla. Allura inti, meta Alla ħalaq l-Eden, Alla għallhom irridkom tkabru dan il-ġnien. Irridkom tkabruh. U morru, wessaw il-ħitan ta' din-naħa, wessaw din, u aħkmu u kattru. Irrid l-Eden jikber. Minflok daħlu d-demonju fl-Eden. U Alla telaq fil-sema. Ma baqax fuq l-art. Għax dik kienet is-sema fuq l-art. Meta ġie Mose, Alla uriħ il-ġenna. Kif kienet fuq l-art. U għallu ridek tagħmel tixbiħa fuq l-art. Mose, meta ra u ra x'għamel magħhom Alla u fit-tabernaklu, u fit-tabernaklu kienet tinżel il-kolonna tan-nar u l-sħaba, Mose fem xi tfisser tgħix fil-preżenza tal-Alla, xi tfisser tgħix fil-ken tal-għoli. Il-poplu tal-Alla għamlu 40 sena jgħixu fil-preżenza tal-Alla, fejn l-ebda marda ma qabditu. L-ebda pressjoni ma resqed lejhom. Dak fit-testament tal-għadi. Imma kien poplu li kontinwament jagħmlu fil-preżenza tal-Alla. Kontinwu. Dak li inti ma taħkimx fuq, jaħkem fuqek. Dak li inti għadu jaħkem fuqek, tfisser li inti m'għandek m'intix qed taħkem fuq, id-dnub. Ħan istreċjakom naqra lejla? Mhux għax ħan iddejja għax imdorri nagħmel stretching classes. Aħwa, jekk intom tridu tidħlu fil-post il-qadis fejn intom ikolkom kontinwament ħajja ta' intimità mal-mulej fil-preżenza tal-Alla, u fej il-wedit tas-Salmi 91 joperaw f'ħajtek, inti trid tixxenna għal relazzjoni intima ma' Kristu. Allura, it-tabernaklu hija rappreżentanza, replacement temporanju biex il-mulej jifhem in-nies tiegħu li jiena nixtieqkom sejħtilkom biex inkom tgħixu għaw. U min jidħol għaw, il-pesta ma tersaqx lejh. Id-demonji ma jistax jesqu lejh. Ftakar meta inti tkun hemm, il-preżenza tal-Alla it engulfs you. Tibilek, il-preżenza ta' tibilek.
Isimgħuni ħaġa oħra. Ħafna min-nies, ħafna mill-Kristjani ma jirrealizzawx. Tinsiex dak li qed nibridka lilkom mhux biss għalikom imma għalija wkoll. Imma ħafna mill-Kristjani ma jirrealizzawx li s-sejħa li għandna aħna fi Kristu hija tant kbira u għal ħafna drabi u anke ħafna Kristjani well-meaning jillimitawha ħafna. Però taf li inti l-qassis il-kbir mhux biss mingħajr dnub ma kienx jidħol hemm. Anke ikun mingħajr mart. Fil-preżenza tal-Alla m'hemmx mart. Għax jekk il-mart ġej mix-xitan, li ma demonju ħajdħol fil-post l-aktar qaddis. Issa inti, inti dik irridu nikbru għalija. Irridu nikbru nimmaturaw. Ma nistax naqbdaw naħsbu għaxina bħanna nannu pazzija u bħal-gugġina. Le, inti poplu maqtuħ għal-Alla. Intom poplu biex intom tgħixu wiċċ imwiċċ malla. Intom poplu li intom imsejħin mhux biex tmorru l-fellowship u tgħidu talba. Intom poplu li msejħin biex intom tagħmlu kontinwament fil-preżenza ta' Alla. Fil-preżenza ta' Alla jiena ma nidħolx ma ġejn is-sibta. Fil-preżenza ta' Alla jiena ngħix kontinwu. Ħantikom revelazzjoni potenti. Ħadd kissel kull tip ta' kristjaneżmu reliġjuż. Adam u Eva, mela nisimgħu di. Meta Alla ħalaq l-Adam u Eva, dak kien il-pjan oriġinali għall-umanità. Dak il-pjan oriġinali qatt dak ħalla dejjem baqa' l-istess pjan. Adam u Eva ma kellhomx dnub. Tafuna ma kellhomx dnub Adam u Eva? Meta dembu? Meta ħarġu mill-preżenza tal-Alla. Isimgħuna. Ġejja revelation. Once you forget God consciousness, you become self-conscious. Self-conscious is the opposite of God conscious. Waqt li jekk inti jiena u inti ngħixu kontinwament konxi tal-preżenza qaddisa li aħna nġorru magħna, jiena u inti Alla llum it-tifel tiegħi qalli jekk Ġessu mit għalina għad-dnub, għaliex nidimbu? Good question. Qedlu għax Alla kull ħlieqa ħajja ta' il-libertà. Kull ħlieqa ħajja ta' il-libertà tal-għażla. Qedlu Ġessu ma ġiex biex inti waqfek milli tagħżel tidneb, imma number one, ġi u dak il-qawwa biex inti tgħid le għad-dnub. Qabel meta kont midneb ma stajx tgħid li għad-dnub. Ma kellekx il-qawwa tgħid li għad-dnub. X'inhu dnub paste? Id-dnub mhux biss għax pornografija ta' għax tidaj. Id-dnub huwa dak kollu li Kristu ma jagħmilx. Dak huwa dnub. Għax aħna jina inti llum ngħixu fi Kristu. Sewwa jista' jkun inti minn tiġed pejjeb, minn tiġed tidaj u minn tiġed tara pornografija u xorta tidneb. Infatti ngħidilkom ħafna dnub li ħafna Kristjani jagħmlu kontinwament jibżgħu. If you live in fear, you will never live in the presence of God. Never. Not 1 second of your life. If you live in fear, you will never, not 1 second, live in the presence of God. Allura meta Alla ħalaq l-Adam u Eva u għallhom dak li intom qed tesperjenzaw irrikom tespanduh biex uliedkom u uliedkom jesperjenzaw dak li intkom għandkom. Minflok għamlu l-kompromess u spiċċaw daħlu d-demonju fil-Knisja. Daħlu r-reliġjon fil-Knisja, is-siġra u l-weraq. Daħlu r-reliġjon fil-Knisja. Daħlu il-biża li ma jmurx l-isqof jarani, li ma jmurx il-papa jirrapandani, jew jgħajad miegħi. Jekk inti tittoġob bil-bniedem,
Meta inti ġejt mitlub biex toġob il-Alla u ma tippreferi toġob il-bniedem, int ma tidħol qatt fil-preżenza tal-Alla. Il-bniedem jgħix li jisimgħuni. Il-bniedem li jgħix fil-preżenza tal-Alla laqqas jikkonsidra sekonda x'qal il-bniedem. Il-bniedem li jgħix fil-preżenza tal-Alla ma jikkonsidrax sekonda x'jgħid il-bniedem. Jumejlu smajt xi ħadd jgħidli għax leader ta' ċertu komunità kattolika well-meaning, precious, sweet. Ma jridx jgħallem ċertu talim għaliex inkella l-isqof jaħtfu. Meta jaf il-verità tal-kelma qaddisa tal-Alla. Ħanejlek xi ħaġa. Dak il-bniedem muħat qatt ħatejx fil-preżenza tal-Alla. Alla ma jikkonsidrax jaħseb il-bniedem laqqas sekonda. Il-bniedem li jgħix fil-preżenza tal-Alla ma jikkonsidrax jaħseb il-bniedem laqqas sekonda. Mhux qed nagħti l-ebda liċenzja għar-rebelljoni għax hemm ordni divina. Imma dawn huma realtajiet. Illum mort intaqa' ma' soru li segwi programm ta' bejtek u li għandha l-ġuħ l-Alla u wis probabbli qed tara dal-programm. U għajt li warbuni għaliex jarawni differenti. Taf x'għamlulek pjaċir. Dak fisser int qiegħed fuq ġewwa u huma qegħdin fuq barra. Id-dinja, xaġa interessanti, il-tempju kien imdawwar bil-ġlut tal-annimali. L-ewwel wieħed, u mbagħad għamluhom bil-drab tal-ħarir minn se jiżbal. Imma il-bniedem, il-ġilda, il-ġisem jaqtak. Jaqtak. Allura meta Adamu u Eva tilfu dik il-preżenza fejn kienu f'intimità kontinwament mal-Alla, f'Eden ma kien hemmx mart, ma kien hemmx biża', ma kien hemmx limiti. Ġesu, meta ġie Ġesu fuq id-dinja, rrid iġib l-Eden jerġa'. Tiġi saltnatek u jkun dak li trid int kif fis-sema, hekk ukoll fuq din l-art. Bibja tgħidlek li Mosè kien fidil fuq daru. Ġesu huwa fidil iktar minn Mosè fuq daru. Amen aħwa? Halleluja. Meta kont tidħol fit-tempju, isimgħuni għaliex kemm importanti li tkun taf kif joperaw dawn l-affarijiet. Għax aħna jiena u inti nagħmluhom kontinwu llum, imma llum ħatarawhom ċari u tondi. Meta kont tidħol fit-tabernaklu ta' Mosè jew ta' Salamun, l-ewwel fil-bitħa fil-btieħi, kont issib wara l-ewwel bitħa issib l-artal tas-sagrifiċċju fejn kien jiġi mxered id-dem tal-ħrief u il-sink lever xejdulu bil-mant il-lever, il-sink fejn jaħslu idejhom. Banju. Mela, number one, kif il-moment li inti tidħol biex inti tidħol fil-post l-qaddis, inti ġejt mistieden. U tidħol f'dil bitħa billi inti toffri d-dem tal-ħaruf. L-ewwel ħaġa, xi kellhom ma sax tidħol. Jekk inti tidħol fil-ġenna, l-ewwel ma tittamel huwa taċċetta d-dem ta' Ġesu Kristu fuq ħajtek. Għax inkella ma tidħolx. Id-dem l-artal tas-sagrifiċċju kienu jġibu l-ħrief kontinwu. Il-Bibja tgħidlek fi ktieb tal-Lut kapitlu 9, jum wara jum u sena wara sena kienu joffru s-sagrifiċċji. Once li Ġesu ġie waqfu s-sagrifiċċji. Għax dak kien kollu temporanju. Issa d-dem ta' Ġesu Kristu huwa etern, perfettu, bla teba għax huwa d-dem qaddis tal-Alla. Sewwa? Umbagħad kellek il-fiskatur fejn taħsel idejk. L-ilma jirrepreżenta l-Ispiritu Santu.
Mela ma tistax tidħol fil-preżenza tal-Alla mingħajr id-dem ta' Kristu u mingħajr l-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-Alla ukoll hija l-ilma, Efesin kapitlu 5 vers 25. Il-Knisja Ġesu jaħsel il-Knisja tiegħu bil-ħasil tal-kelma tal-Alla. Dak huwa l-ewwel bitħa. Mela l-ewwel standard ta' Kristjan bil-fors kull Kristjan li huwa vera Kristjan irid ikun jiġi maħsul bid-dem ta' Kristu, bil-Spiritu Santu u bil-kelma tal-Alla. Infatti, Ġwanni 3 vers 3-8 tgħidlek li intom imwielda mill-ilma u mill-Ispirtu. Hemmhekk l-ilma mhux qed jirrepreżenta l-Ispirtu, għax kieku mhux ħajdlek mill-Ispirtu mill-Ispirtu, hemmhekk qed jirrepreżenta l-kelma. L-ewwel jiġi l-ilma, qabel ma tarbija tgħidwilha x'jiġi l-ewwel. Il-mara jiġi l-ilma. Sewwa, mela l-ewwel jiġi l-ilma, l-kelma. Tifhem? U jopera miegħek ma l-Ispirtu Santu biex inti titwieled mill-ġdid. Amen? Halleluja. Mbagħad kont tidħol fil-post il-qadis, the holy place, it-tieni kamra di, fejn kont issib number 1. Il-menora. Il-menora dik il-kandelabri b7 xemat li tirrepreżenta id-doni tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu jorik it-triq. Idawwallek it-triq tiegħek. Huwa l-Ispirtu Santu li jitrasformak biex kompli tixbaħ il-Ġesu Kristu. U jirrepreżenta d-dawl. Kull min jimxi fid-dawl, Ġwanni kapitlu 1 vers 7. Kull min jimxi fid-dawl jixxierek. Hemm ix-xirka fid-dawl. Number 2, kont issib ukoll interessanti issa, mela dawk li issa nħasslu bid-dem ta' Kristu il-kelma tal-Alla u l-Ispirtu Santu, issa kont issib din il-menora li issa l-Ispirtu Santu jkompli jdawwallek triqatek u ssib ukoll din il-mejda fejn kien ikun hemm 12 il-ħobża. U kont issib buqar mimli bil-frott tad-dilja. Li dak hija tqarbina tal-lum. Għax dak jissejjaħ il-ħobs tal-preżenza tal-Alla. Meta kienu tidħol il-qassisin kienu jidħlu, kienu jiklu fis-sabat, fil-jum tal-mistrieħ. Aħna dħalna fil-mistrieħ illum għax peress kull min hemmen illum daħal fil-mistrieħ Lut kapitlu 4. Sewwa illum aħna xorta nitqarbnu mhux biex nirċievu lil Ġesu, imma sa x'għandna lil Ġesu. Għattifem, inti l-lum titqarben. Issa, xaġa interessanti, fit-Testament il-qadim, inti ma tistax tikoll l-Alla. Imma l-ħobs kien moti simbolizmu. Anka fil-Passover, il-ħobs, u anka l-ħobs għal-prezenza. Simbolikament biex jissimbolizza li jint għandek komunjoni ma' Alla fuq il-mejda. U jħejji l-mejda iċ-ċirkondat bl-edewa tiegħi. U jsejjaħlek mela id-dawl tal-Ispirtu Santu, il-mejda tal-ħobs. Mbagħad għandek l-artal qabel ma tidħol fil-bitħa, qabel ma tidħol fil-post l-aktar qadis the Holy of Holies, kont issib altar żgħir bl-inċens jaqbad kontinwament fuqha, ma jaqgħad dak inċens. Li jirrappreżenta għan, iżimha għadi. Ma tistax tersaq il-lejlanla mingħajr it-talb. U l-inċens ukoll ifisser il-qima. Issa isimgħuni moħħkom hawn. Moħħkom hawn. This is powerful revelation. Meta inti għadek hemm barra, mhux barra t-tinda, ġo tinda fl-ewwel bitħa. Inti bdejt titlob biex taċċetta l-Kristu salva. Il-mulej sejħalek għal-ħajja għaddisa dedikata. Sewwa? Però mbagħad meta tibda titlob, hemm post fejn tieqaf titlob. Għax issa mbagħad it-talb irid jinqaleb f'worship. It-talb mbagħad irid jinbidel f'qima biss. Mela inti tidħol minn qudiem l-artal u tidħol bejn żewġ kerubini. Għaliex daw il-kerubini?
Għaliex pereżempju ma poġġiex jinnaf għajkla u l-jun il-mulej, mhux xorta simboli tal-Alla? Jew għaliex ma għamilx xi ħamiema uħuta. Mhux xorta simboli tal-mulej u daw. Għaliex żewġ karubini. Għax dak jirrepreżenta iż-żewġ karubini li keċċew barra lil Adam u Eva ma tadimbu. Immissa l-karubini ma jwaqfuhomx. Issa peress li għandhom id-dem tal-ħaruf issa jista' jidħlu. Qabel il-karubini għal Adam u Eva jgħidlek tinsiex li Eden kien iċċirkondat bil-karubini. Bl-anġli. Psalm 91 jgħidlek u jagħti l-anġlu tiegħu biex iħarsuk. U jagħti l-anġlu għal dawk li għamru mhux anġlu bejbi ta' jigwidhom karubini. Għal dawk li jagħmru fil-preżenza tal-Alla huma intimi, mhux xi baby angel bil-patata barra ta' joqgħod jitparol hemmhekk, għandhom jew dak. Dak għandu madwarhom għal dawk li huma f'post dawk huma intimi ma' Kristu, daw jagħmlu fil-preżenza tal-Alla u huma ċirkondati bil-karubini, bil-gwerriera tal-Alla u jagħtuhom biġwen ħajju. Allura meta jgħaddu minn dik il-bitħa, minn dik il-portiera, jidħlu minn dejju iż-żewġ il-karubini u daqshekk waqaf it-talb. No more prayer now. As a matter of fact, you don't even say a word there. Qas biss titkellem. Hemmhekk tqim biss. You worship. You stand in awe of His presence. Hallelujah. Thank you, Lord. U hemmhekk id-dem tal-ħaruf jiġi imqattar. Imqattar. Issa nisimgħu għadi. Fil-kaxxa fil-arka tal-patt li kienet indurata bid-deb u l-latu kien kollu deb solid gold, kellu żewġ kerubini fuq, iħarsu li xulxin. Kienu il-qassis il-kbir li huwa llum Kristu, il-Bibja tgħidlek dak il-qassis kien jidħol darba fis-sena. Darba l-qassis il-kbir daħal darba u għadu hemm. Il-Bibja tgħidlek fil-ktieb tal-Lut tgħidlek id-dem ta' Kristu jgħajjad kontinwament. Ħnina. Ħenna lihom. Ħenna lihom lej. Id-dem ta' Kristu jqattar fuq dik fuq il-għatu. Kontinwu mercy. Halleluja. Aħna l-lum ners u lejn it-tron tal-grazzja biex nakkwistaw ħnina. Lut. U fuq dak il-latu, meta l-mulej jara d-dem, x'kien taħt il-latu? X'kien hemm taħt il-latu? Kien hemm il-kmandamenti li kontinwament lilek jixluk. Ma once li jpoġġi d-dem, ma jibqax jara l-kmandamenti, jara d-dem is-salla. U l-Bibja tgħidlek Alla kien jinżel fuq dik il-kaxxa bil-preżenza tiegħu. U għajdi li ma demonju ħajibqa' hemm. Għajdi li ma marda, li ma kankru, li ma virus, li ma COVID ħatiġi femmek fil-preżenza ta' dik il-preżenza qadisa tal-Alla. Salmi 91 huwa t-tabernaklu. Salmi 91 huwa Mosè qed jikteb l-esperjenza xi tfisser tgħix fil-preżenza kontinwa tal-Alla. Mosè aħwa qatt ma marat. Għal 40 sena l-poplu tal-Alla qatt ma marat. Dak taħt patt antik, dem tal-ħrief. Il-bniedem li jibża meta beżaw Adam u Eva? Meta telqu mill-preżenza tal-Alla. Il-bniedem li jibża, il-Kristjan li jibża, taf xejn int? Jiena ma ngħix fil-preżenza tal-Alla. Il-preżenza tal-Alla telqitni. U hemmhekk tibża. Aħseb wara l-infern. Għall-eternità. Għalhekk Alla jabborri għall-biża'. U għalhekk jgħidlek ma tistax toġobni jekk ma timxix bil-fidi. Ma tistax toġobni. Kemm hawn Kristjani laqqas jafu laqqas jitaxxa qattra fihom jew il-mulej.
Halleluja. Gloria l-Muli Qaddis. Fil-post il-Qaddis huwa fejn inti msejjaħ biex tammur u tgħix kontinwu. L-inċens huwa t-talb, infatti fl-Apokalessi kapitlu 5 vers 8 u kapitlu 8 vers 4 tgħidlek li quddiem Alla tela l-inċens tal-qaddisin li jirrepreżenta t-talb tal-qaddisin li jipprepara lili u lilek biex nidħlu fil-post il-Qaddis u nagħmru hemm. Ftakar Salmu wieħed xejn, Salmu 91. Int li tgħix, mhux inti li tmur il-Knisja, int li tgħix għall-kien tal-għoli u int li tagħmar għaddel ta' dak li jista' kollox. Li tgħix. Għalhekk issa il-bniedem isimgħuni oħra. Il-bniedem li jgħix f'dik il-preżenza kontinwament iġġor il-preżenza tal-glorja tal-Alla. U għalhekk ifiqu n-nies. Għalhekk jinħelsu n-nies mixjaten. Għax issa Eden issir int. Int issir l-Eden. Kull fejn tmur Alla jiġi miegħek. Halleluja. Il-Kattolċi jgħidu Marija hija l-arka tal-patt. Sena ftit. Għandhom 1100 miljun raġun. Però nsew li wara Marija kien hemm miljuni li saru l-arka tal-patt. Nazzarda u naċċetta ngħidilkom li Marija hija l-ewwel arka tal-patt. Għaliex għax hu twilet fiha. Ma kull minnhom wilet minn ġdid, issa Kristu li twilet f'Marija jammar fik. Inti issa l-arka tal-patt. Halleluja. U għandek dawk it-twavel miktubin fuq qalbek u inti tibda tagħmel il-fjuri u l-qima tiegħek titlaq quddiem Alla bħal inċens ifuq u kull fejn tmur inti tweffewwa kull imkien. Id-demonji jitredu, id-demonji jimmanifestaw, il-mart jisparixxi, il-kanser imut, il-tumur jixrinkja għax inti l-preżenza tal-glorja tal-Alla li tammar fi Kristu ġorra miegħek kull fejn tmur. Halleluja. Gloria lilek mulej. Halleluja. Thank you Jesus. Jekk inti tkun dik il-persuna li tixxenna għall-intimità mal-mulej, kontinwament tammar dik il-preżenza? Għandek l-anġel karubini kontinwament iduru miegħek japproteġġuk. Għalhekk inti isimgħuni. Min flok tkompli titlob il-Alla biex jifejqek. Ix-xenna għall-intimità mal-mulej. Ħanilkom aħwa. Mhux l-ewwel darba fil-ħajja tiegħi fejn jiena meta nidħol fil-preżenza tal-Alla, ħanilkom il-kelma tidħol daqsxejn qarrieqa. Għax aħna suppost kontinwu hemm mhux Naqgħod idħollu noħroġ. Avolja hawn Kristjani jqogħdu jidħlu ħorġu. Għamu nidneb għal-weekend, issa nerġa' nidħol id-nhar it-tnejn. Sewwa jew bil-kontra. Imma peress li u inti aħna msejjin biex nagħmru fil-preżenza tagħna u Kristu kontinwament jammar fil-preżenza tagħna. Sa Ġesu ma jammarx fejn hemm id-nub. All right? Peress li aħna imsejħin biex nagħmru hemm, għalhekk inti issa, peress li inti diġà wasalt permezz għad-dem tal-Ispiritu Santu tal-kelma tal-Alla diġà qiegħed hemm, issa xirid minnek il-mulej ima. Għax bħal dawn il-missier qed ifittex. In-nies li imuh fl-ispirtu u fil-verità. Sagrifiċċji iktar jien ma rridx għax Alla jtuni bis-sagrifiċċji tagħkom. Li rrid minnek hija once li dħalt imni, ħobni, ix-xenna għalija, għax fil-preżenza tal-qima tiegħek jien nikkrea atmosfera tal-glorja u fejn hemm il-glorja tiegħi kull mart m'hemm bżonn tgħidlu jitlaq ikollu jitlaq.
Għatifmu? Alleluja. Grazzi Ġesu. Thank you, Lord. Il-post l-aktar qaddis huwa xbija tal-ġenna. Imdawwar bid-deb, imdawwar bil-kerubini, imdawwar balla, kontinuament, imdawwar bis-sopranatural. Halleluja. Dak huwa il-bniedem li jgħix fil-kien tal-oli. Lejla l-mulej qed isejjaħ il-poplu tiegħu, mhux id-dinja, id-dinja qed isejħilkom biex intom tidħlu fil-bidħa. Imma l-mulej isejjaħ il-poplu tiegħu għax jiena u inti ġejna kreati fil-post l-qaddis, il-pjan oriġinali kien li f'dak il-post l-qaddis jiġi estendut u biex aħna nġibu nazzjonijiet f'dak il-post l-qaddis. Illum il-ġurnata l-ewwel jidħlu fil-post peress li ovvjament Adam u Eva dimbu, mbagħad Alla kellu jikkreja simbolu jew tabernaklu biex il-bniedem jifhem kif jista' jidħol fil-post l-qaddis. Illum jekk inti qiegħed u għadek m'intix salvat, m'intix imbulet miġdid, int qatt m'inti ħatgħix fil-preżenza tal-Alla. 1, 2. Jekk inti m'intix ħatgħix fil-preżenza tal-Alla, inti kontinwament target tal-oppressjoni, tal-mart u tas-saħħtiet li jkunu ġejjin mid-demonju. 3. Jekk inti tisma' sejħa tal-mulej bħala Kristjan qed ngħidlek u tidħol fil-preżenza tal-Alla, inti tsir leden fuq din l-art. Issa, li inti tsir leden fuq din ma jfissirx li inti tmur ġo monasteru u toqgħod titlob iż-żebbex minn filosofija, l-ebda Kristjan m'għandu dik is-sejħa fl-ebda paġna u kapitlu tal-Bibja. Li tfisser hija li inti tant tħobb il-Kristu li dak li nikkek lilu, nikkek lilek. Dak li jobot Alla, tobbodu int. U meta inti tammar hemm, int laqqas għandek għalfej titlob għal ħaġa oħra. Għax in his presence there is what? Fullness. Fullness. In his presence, imma. The problem is that many seek his presence, not his presence. ħafna jridu l-presence, mhux il-preżenza. Imbarra tuħu l-presence, fil-bitħa tuħu l-presence. Imma l-preżenza tant hija prezzjuża li inti tkun bniedem dedikat li titżewweġ il-Kristu. U taħlix sekonda isimgħuni daqs li kieku Kristu qed jitkellem. Tfiham lin-nies hemm barra. Lin-nies hemm barra darba kien hemm boxer insejġ ismu Ingliż u twil Tyson Fury ismu. Tyson Fury, ġirajtu? Dew intervistaw il-gazzetti. Għalhom, you need to repent and accept Jesus Christ and make him your Lord and Savior. Xtejdina fuq il-ġili dalli kell. You need to repent and you need to accept Jesus Christ as your Lord and Savior. Xtejdina fuq il-battalja li kellek fuq il-ġili dalli kell. Għandek bżonn tindem u taċċetta Ġesu Kristu fuq ħajt. Dak biss beda jgħidilhom. Imma jgħet insaqsik imminti meta ħajkollok il-ġida li jmiss mal-boxer. Għandek bżonn tindem taċċetta Ġesu Kristu u s-salva. Tyson Fury, xidillek mill-battalja li għadek kif għamilt. Għandek bżonn tindem taċċetta Ġesu Kristu u s-salva. Il-bnidem ta' barra dak biss nisadejlu. Pija moħħa jifhem xejn. That's it. Jafhem, tu għax jgħidilhom b'xektar. Għax il-Bibja huwa patt, huwa ktib ta' patt. U Alla għandu patt wieħed mal-poplu tiegħu biss. U dawk li ma jaċċettawx, taf xejdilhom sinjal li Alla ma se jaħlekx. Bye. Alla ma qalekx mur argument tal-Evanġelu mad-dinja kollha. Mhux għandar, jekk jemnu jidħlu. Jekk ma jemnux, imxi għal ieħor. Kun taf minnu msejjaħ u le, dawk li jemnu u ma dak li nsejjaħt. U dak li għazil. Lejla ent msejjaħ. Amment il-Vangelu?
Forsi ċudu inkom tgħid li għadni minix salvat, għadni ma tħallx ġewwa. Tittaċċetta s-sagrifiċċju ta' Ġesu Kristu biex id-dem tiegħu idaħlek ġewwa u d-nubitek jiġi magħfura. Ma jekk inti Kristjanu tgħid li pastor jiena qiegħed ġewwa imma nixtieq insir parti dak il-poplu qaddis, konsagrat saċerdozju. Ħanorikom żewġ skritturi, jew tnej biżejjed, imma isma' għadit, tieni Pietru. L-ewwel Pietru 2, sorry. L-ewwel Pietru 2, isimgħu. Meta jiena nisma' nies reliġjużi jitkellmu fuq stazzjonijiet fil-vojt u jgħin kollu l-insar jgħidu l-obaċ aħna midinbin. Dawk għadhom barra. Jista' jkollhom il-kullar ta' kull kulur. Għadhom barra. M'hemm skrittura waħda fit-Testament ġdid għal dak li huma ġewwa xi darba jgħidulhom midinbin. Dawk qaddisin jissejħu. Xi tfisser qaddis? Li inti ġejt maqtuħ mid-dinja u ġejt mistieden ġewwa. Isma' għadi. L-ewwel Pietru 2. Issa qed tifhem għaliex id-dinja ma tistax tifhem x'hemm ġewwa għax ma jarawx x'hemm ġewwa. Għalhekk Ġesu qal dawk ta' barra mhux ħajfmu, dik bil-parabbola titkellem biex u xorta mhux ħajfmu. Lilkom inkellimkom which in which, straightforward. Għax il-misteri tas-saltna ġew mogħti għalijinkom tafuhom, mhux id-dinja ta' barra. Vers 9. Intom imma ġens maħtur, issa aħna kollha kemm aħna saċerdozju rjal, nazzjon qaddis, poplu li Alla kiseb għalih biex ixandru t-tifħir mhux id-gergir ta' dak li sejħilkom midlam għad-dawl minn barra għal-ġewwa. Għad-dawl tiegħu tal-aġeb intom li darba ma kontux poplu għax kontu ħnieżer u klieb. Imma issa sirtu il-poplu tal-Alla. Intom li darba ma kontux issibu ħniena, issa sibtu l-ħniena tiegħu. Apokalissi, kapitlu 1, vers 6. Lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna, mhux għamilna reliġjon, għamilna saltna. Għamilna qassisin. Li għamilni jisqof. Umbat wara għamilni papa. Għax il-tfal tiegħi ħin kollu jgħidu li papa. U ġejk di vera s-sessa, il-verita d-nejt. Lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Mela, fejn huma s-saċerdoti? Hawnhekk, River of Love. Fejn huma s-slaten? Hawnhekk. Is-saċerdozju l-kbir huwa Kristu. Is-sultan li huwa fuq is-slaten jopera u jirrenja fuq dan il-post. U fil-poplu tal-Alla. U aħna nridu morru nwessaw l-Eden. U għara ma tmurx id-daħħal xi ħaġa moħħkom hawn. Intom li qed tinfluwenzaw media, politika, arti, għara ma tmurx id-daħħal xi ħaġa minn ta' barra ġewwa. Għalhekk il-mulej jgħidlek ma jista' jidħol xejn min il-ġisem. Imma taf kemm qalbu tajba hu ma jistax jidħol. Daħlu minn bib ta' barra l-ewwel u għat iħħasla fid-dem ta' Kristu. Fil-kelma tal-Alla u fl-Ispiritu Santu. Mbagħad kompli jaħsalhom bil-kelma biex tqaddishom. Ismawni, hemmhekk tinħasel bil-kelma għax l-ewwel tirċievi l-kelma u titwiled minn ġdid bl-Ispiritu Santu. Imma mbagħad biex tesaħ il-post qaddis tinħasel bil-kelma u l-Bibja tgħidlek tinħasel il-kelma kontinwament. Ġesu x'qed jagħmel?
Il-lejla tintikom ħasla. Bil-kelma. Biex intom tiktar tqarbu. Titwildu miġi darba. Imma kontinuament tikber biex tqarreb lejt biex tgħix dak il-post. Nitolbu. Praise and worship team, would you please come? Iċċivejtu xi ħaġa ħma? Amen. Taf xi preżenza qaddisa bħalissa. Tal-bliħ, hawnhekk hawn preżenza tal-mirakli. Bħalissa l-mulet jagħmel opera u mirakli. Kandek bżonn miraklu rċivi issa għax fil-preżenza qaddisa talla hemm sopranatural. U fil-preżenza qaddisa talla dak li der diffiċli jsir faċli. Amen. Għajni tolbu. Tkellem għal-mulej issa stess. Tkellem għal-mulej issa stess. Jekk inti l-lejla qiegħed hawn li pastorina llum nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu Kristu. Kemm hawn minnkom għadek qatt ma tajt ħajtek il Ġesu Kristu llum għall-ewwel darba tixtieq vera minn qalbek. Tidħol ġewwa fit-tempju, fil-poplu Talla ġifieri, parti mill-ġisem ta' Kristu. Trid taċċetta is-sagrifiċċju tad-demm. Trid tinħasel bil-kelma Talla biex inti tidħol ġewwa is-salva. Għaw xi ħadd illejla li pasta jien nixtieq nagħti ħajti lil Kristu, nixtieq insalva, nixtieq nitwieled minn ġdid u nsir parti mill-poplu qaddis Talla. Olli jdejk hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba. Olli jdejk hawn xi ħadd għall-ewwel darba. Li tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu l-ewwel darba llum, olli jdejk. Għaw xi ħadd. Intom fuq il-YouTube u Facebook u televiżjoni, għaw xi ħadd minnkom. Għaw xi ħadd minnkom tixtiequ tagħti ħajtek il-Kristu. Alleluja. Jekk inti dak il-persuna tlob dit-talba warajja, intolbu dit-talba warajja sa stess, kulħadd jibqa' fejn hu, kieku ftit minuti oħra ħadd ma jċaqlaq. Dit-talba warajja, missi qaddis. Grazzi tal-istedina tiegħek. Permezz tal-kelma tiegħek u l-Vanġelu inti qed tistedinni biex insir parti mill-poplu tiegħek qaddis. Nemmen il-kelma tiegħek mulej u nemmen f'Ġesu Kristu li huwa l-ħaruf Talla li xerred demmu għalija għal maħfra ta' dnub tiegħi u dnubiti kollha. Dan nemnu mulej. Aħfil id-dnubiti, aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek mulej u nitolbok issa stess, aħsilni bil-Ispiritu Santu u mlini bil-preżenza qaddisa tiegħek. Għatini l-kuraġġ biex millum il-qudiem nibda ngħix għalik. U l-rida tijak isseħ fil-ħajja tijaj. Da kollu li mux ġej minnek mulej, għaqilaw minn ħajti. Għaqilaw minn ħajti. Vizzijiet ħżina. Dnubit. Dak li inti tobot. Millum nibda nobodu jien. Mulej inti sejjaħ li biex neħx ħajja konsagrata u dedikata għalik. Fejn l-għadu ma jistax imissni iktar. Illum jien ta' Ġesu Kristu. Għal-glorja tijak missir għadis. Amen. Jekk inti għaddek it-talba l-lum għal-ewwel darba f'ħajtek, kien inti l-lum għaddek kif tħalt parti mill-poplu Talla. Għaddek kif tħalt issa ma dekx fuq il-bib ta' barra, issa tħalt fuq ġewwa. Immissa titkompli tikber. L-lum salvat inti. Imma dak huwa l-ewwel stage. Alla ma sejħalekx biex tiqafhem, issa sejħalek biex inti tidħol il-post l-aktar qaddis. Billi dak kollu mġej minn Alla tqaċtu minn ħajtek. Tkompli tixxenna għalih. Ix-xirek ma' l-poplu Talla li huwa fuq ġewwa. Ma la inti fuq ġewwa ma tistax tixxirek ma' nista barra. Tħobbhom, xandrilhom, imma issa x-xirka tiegħek hija mal-poplu Talla li huwa fid-dawl. Jekk aħna nimxu fid-dawl, bħalma hu stess hu fid-dawl, aħna nissibħu nixxirku flimkien. L-ewwel Ġwanni vers 7. L-ewwel Ġwanni 1 vers 7. Amen. Għadaw kollha li jintom il-lejla, kemm inkom il-mulej meskom, kellimkom u fimtu xi ħaġa l-lejla u xi ħadd. Għadaw kollha li jintom hemmhekk wara. Tista' tkun saċerdot, tista' tkun l-isqof. Ma tagħmilx differenza. Jekk qed tagħmel kompromessi, m'intix ħatidħol fil-preżenza Talla. U diet ngħidlek fuq l-awtorità qaddisa ta' Ġesu Kristu nnifsu u kliemu. Għax dak li ma jagħmilx Alla, m'għandek tagħmlu attent, speċjalment jekk tissejħ il-Ministru tiegħu.
Alla biss jaf minn qed jarani wara dik il-kamera. Imma Alla jaf. Jien m'hemm bżonn nkun naf, imma Alla jaf. Imma issa Alla jaf ukoll insmajta dil-kelma. U għal xejn għax issa kontabli. Kulħadd iqum bil-wifqa. Ħanejdu talba, isimgħuni aħwa moħħkom hawn. Aħwa, I am not joking. Aħwa, I am not joking. Il-mulej, jekk inti tidħol fil-post l-aktar qaddis, u tammar hemm, u tara, u tibda tgħix Psalm 91, tgħix Psalm 91. Sigaretti, ciao. Droga, ciao. Pornografija, gidebt, asqis, ejra, ġlied, kollu jrid jaqbda, għax dak ma jeżistix fil-post qaddis. Infatti hemm skrittura fis-Salmi fejn jgħidlek l-sin ħażin qatt ma jista' jidħol fil-post qaddis tas-segret. Aw Kristjani ħin kollu jgħidilnu praise the Lord u l-sinhom teġġuha kemm huwa ivvalenat. L-unika mod li nista' nimmaġina ħajidħlu daw huma jekk jibqgħu muti għal eternità. Ftakar mill-abbondanza tal-qalb jitkellem il-fom. Għal dawk li intom bis-serjetà, għal dawk li qed tieħdu dal-messaġġ bis-serjetà, irridkom titolbu minn qalbek. Għajdlu ma li jrid nidħol hawn. Jiena rrid nidħol fej daħal Mosè, u dak daħal taħt dem tal-ħrief u tal-oġġiela. Jiena llum nista' nidħol permezz dem ta' Kristu nagħmmar hemm. Why not? Why not? Imma jiena naf dak il-pastor ma jidhirx li qed jgħix hemm. Mhux li ta' temmen meta inti temmen tal-Kristu. Però ħalli nagħti glorja lil Alla. Ħafna drabi nemnex. Issa, once again, di mhix għad-dinja, right? Biex jekk xi ħadd ħajpalla fil-vojt, ħanafas dik il-buttuna delete and block. Alleluja. Imma għal min juħobb l-Alla dik hija s-sejħa tiegħek li Alla jkun kontinwament ċirkundat bik. Li kuk min jara fl-ispirtu, nistalla taf kif jarom, apparti li jaraw dija madwarhom, jaraw ħoġġiġa nar madwarhom, u mhux l-ewwel darba jaraw anġli kbar madwarhom. Vera. Vera. M'hemm bżonn tkun pastor ta' biex tagħmel da. You have to be a lover of Jesus Christ. Għal dawk li intom smajdu dil-kelma l-lejla u tixtiequ tidħlu, tgħid li pastor imma jiena ħanidħol imma u probably l-mara ħaterġa' toħroġni dal-waqt. Jew ir-raġel ħajerġa' joħroġni. Ħanejdlek ismawni biex ma taqtawx qalbkom li inti ma taqbilx mal-mara jew mar-raġel fuq xi ħaġa jew ma' ħutek. Ma toħroġ minn dik il-preżenza. Toħroġ jekk tpalla żejjed, tuża kliem ħażin li Kristu ma tistax timmaġinah juża, tajjar. Dak huwa dnub. Dak dnub. Imma jekk kien l-mara tiegħi tgħidli xi ħaġa u forsi jiena ma naqbilx magħha, imma nżomma tiduni tajjeb. Hemm bżonn insir żies. Hemm bżonn f'daqqa waħda jibda ħareġ id-drenaġġ minn fommi. Le, I'm sorry babe, ma naqbilx. U hi kollha tiddilja magħha, u viċi versa. Jekk hi wkoll jiena qed tella xi ħaġa u hi ma taqbilx miha, hemm bżonn ikun ismawni. Żewġ persuni jaqblu f'kollox hija forget it. Totally forget it. Imma l-mulej ma jidinniex inti taqbel ma kollox, imma tidejjem timxi fl-imħabbajfa. Imnalla ma qlenniex taqblu fuq kollox għax kieku qatt ma ħanemxu fl-imkien. Kieku anka ġismi kieku għedax kemm il-biċċa parti minn mullem, biċċa l-oħra tmur dik in-naħa. Ma nistgħu nimxu fl-imħabba, rispett, onur. I love you, but I don't agree. We're not gonna fight.
I'm not gonna attack you, mux ħanoqot ninsulintak, u noqot najrek. Number one, meta tajjar lili, mux lili jatħammeġ imma lilek. Sawa, u l-kundanna mux fuq iġeja, imma fuqek. Sawa, mux lili ta' xina Gordon ġomman xe, kwalinkwa. Kulħadd. Ejni talbu flimkien. Poġġi dek fuq qalbek. Illum intom ħad idħlu f'post fejn ħad tammar wiċċ b'wiċċ ma' jew. Tammar. Xi ħaġa oħra. Jekk inti tgħix fil-biża, kwalinkwe biża, iva anka tal-COVID, eħe. Dinub. Fil-preżenza talla, fil-post qadis m'hemm l-ebda biża tal-COVID. Din għal darboħra nerġa' naċċenna, mhux għad-dinja. U laqqas għall-Kristjani li jmorru jeħilsuha. Qed titkellem għal nies li huma mvaduti, immersjati u jekk tasarhom jgħajjat u jitkellem Alla. Ejdu di warajja. Jien ħajntlob għalija, inti tlob għalik. Abba missier. Grazzi tal-li kien limtna lejla. Grazzi ta' din l-istedina, mulej. Kem ħabbejtni Ġesu. Ximħabba kbira dini, mulej. Li inti sejjaħli kreatura biex nammar fil-prezenza tijak. Biex ikunem komunjoni, komunikazzjoni, xirka, minar ma tiqaf qatt. Imma kontinwa mulej. Aħsilni bid-denti jak mulej. Fejn jiena qiegħed fl-iżbal, x'inhi l-erja mulej. Urini. Din hija l-ogħla sejħa. U jien naċċetta. Mulej, ma nżomm l-ebda mrar f'qalbi lejn ħadd. Lejħat. Muħan ħalli xej ta' barra jaffetwani jien li għad fuq ġewa. Mulej, għamel minni maħbub tijak, maħbuba tijak. Għallimni nħobbok, inkun wieħed minn dawk li l-missir tant jitaxxa fihom u li jgħat ifittex. Hawn jien mulej, sib lili. ħankun worshipper li nħobbok u nsawwab li mħabba tiegħi fuqek mulej fil-preżenza tiegħek m'hemm l-ebda nuqqas, l-ebda bżonn ta' fejqan għax fil-preżenza tiegħek m'hemmx mart. L-ebda bżonn ta' talb kontra l-biża' għax fil-preżenza tiegħek m'hemmx biża'. Mulej, dak kollu li mhux ġej minnek f'ħajti, għaġtu. M'hemm xejn isbaħ u f'din il-ħajja li jiena nammar fil-ken tal-oħli, fid-del ta' dak li jista' kollox. Fil-qawwa tiegħi, Alla tiegħi jint li jien fik nittama. Illum nidħol fil-post l-aktar sigriet. Kellimni wiċċ imwiċċ mulej. Illum nifhem is-sejħa tiegħi. Din hija s-sejħa tiegħi. Li nadurak, nfaħrek, nqimek, b'qalbi dedikat għalik mulej. Nirringrazzjak. F'isem Ġesu Kristu. Mulej nirringrazzjak għal dawn l-aħwa. Mulej għaddis kull vizzju ta' droga, sigaretti, kwalinkwa vizzju ieħor li kien jaħkem dan il-poplu. Ejra, biża, jitkisser fuqhom issa fil-preżenza glorjuża tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Free! Be free! Kun ħieles f'isem Ġesu Kristu. Kun ħieles f'isem Ġesu Kristu. Ejx fil-preżenza tal-Alla.
Ejx fil-preżenza tal-Alla. Illum inti kun leden kull fejn tmur. Kun leden tal-preżenza tal-glorja tal-Alla fuqek kontinwa u ma titlaqat. Jekk b'xi mod, Alli jista' jkun mhux bil-fors tidneb. Għax illum inti dob m'għandux iktar seta' fuqek. Ma jekk b'xi mod tidneb. Iġri lejn id-dem ta' Kristu. U nħasel bil-kelma. U arġid tħolem ġew għax hemm hija s-sejħa tiegħek. Għal-glorja tal-Missier f'isem Ġesu. Amen. Halleluja. Għal daw kollha ta' Facebook, YouTube, dan kien messaġġ biss għal Kristjani biss. U għal daw kollha li intom fuq barra tkom intom xi mwilda miġdiet illum, jalla siltu li intom tidħlu fis-saltna tal-Alla. Paċi magħkom narawkom għada fil-għodu xi 11 ta' fil-għodu hawnhekk fuq il-YouTube u Facebook. Jekk tridu tiġu hawnhekk kunu preżenti magħna fl-10 kunu pija narawkom l-4 fis-7 u bħallum ġimgħa jekk Alla jrid fis-7 wkoll hawnhekk. Paċi